Għat-tieni sena konsekuttiva, il-Kummissjoni Ewropea kellha biss 2 rakkomandazzjonijiet għal Malta. Dan meta fl-2013 wara bidla fil-Gvern, il-Kummissjoni kellha 6 rakkomandazzjonijiet għal pajjiżna. Fil-fatt huma biss l-Iżvezja u d-Danimarka li għandhom anqas country specific recommendations minn pajjiżna. Bekk, ċertifikati ieħor tmexxija li hija ta' Joseph Muscat din is-sena kienet l-ewwel darba f'kemm ilhom isiru l-country specific recommendations li pajjiżna ma ngħatax rakkomandazzjoni dwar id-defiċit. Al kuntrarju, il-Kummissjoni Ewropea tinnota li d-defiċit se jkompli nieżel għal taħt il-50% tal-prodott domestiku gross sal-2020. Suċċess kbir li jrid jittieħed fil-kuntest ta' pajjiż li fl-2013 iddaħħal fil-proċedura tad-defiċit eċċessiv minħabba tberbiq sparpaljat tal-gvern preċedenti. Ir-rapport jkompli billi jirrikonoxxi d-direzzjoni tal-gvern attwali li jsostni u jkabbar is-surplus illi Joseph Muscat irreġistra għall-ewwel darba f'35 sena. Sansitra l-Kummissjoni Ewropea tajt li s-sena d-dieħla Malta mistennija tirreġistra l-akbar surplus fl-Unjoni Ewropea sakemm ma jkunx hemm bidla fid-direzzjoni. Problema oħra li wired dan il-Gvern u l-Kummissjoni dejjem kienet ħamba fuqha kienet is-sostenibilità tal-pensjonijiet u l-età tal-irtirar. Iżda t-tieni sena konsekuttiva, il-Gvern irnexxielu jelimina r-rakkomandazzjoni b'miżuri effettivi. Tant li l-istess rapport ifaħħar iż-żieda fil-pensjoni u jinnota li l-miżuri mwettqa sa issa mistennija jkomplu jtejbu l-għajxin tal-anzjani tagħna. Preferenza s-sistema tat-tassazzjoni, l-Kummissjoni Ewropea tfaħħar lil Malta s-sistema vantaġġuża tagħha u tinnota li pajjiżi bħal Ġermanja, l-Italja u Franza għandhom sistemi li mhumiex effiċjenti u li tixekklu l-investiment. Dan f'konferm oħra li s-sistema Maltija tgawdi l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea, anke jekk pajjiżi kbar għandhom interessi oħra. Dawn ir-riżultati juru li huwa biss b'Joseph Muscat Prim Ministru li nistgħu nibqgħu mexxin fid-direzzjoni pożittiva. L-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa l-aħħar konferma li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Però Simon Pożittiv huwa teddida għal progress reġistrat sa issa u bil-wedi populisti tiegħu nirriskjaw li mmorru lura għal proċedura ta' defiċit eċċessiv u miżuri ta' austerità.